Inselmulkom mill-ġdid mis-santwarju ta' Pinu fejn nofsija ilu temmejna il-xandira diretta tal-Via Sagra Dioċesana mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma, waqt li issa mill-ġdid ninsabu ma'kom biex inwaslulkom il-lezzjo divina għal dan il-5 ħadd tar-Randan, l-aħħar ħadd f'dan iż-żmien qaddis u tant speċjali tal-liturġija illi idaħħalna bil-mod il-mod fil-misteru l-akbar wieħed tal-fidi tagħna, dak ta' passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Bħallum ġimgħa fil-fatt inkunu nċelebraw ħadd il-palm u l-passjoni tal-mulej. Imma llum il-Knisja fil-liturġija tagħha iddewwaqna il-ġmiel kollu tal-maħfra u l-kompassjoni tal-Alla il-Missier illi il-wiċċ tiegħu jidher f'ibnu Ġesu Kristu. Nisimgħu llum il-Vanġelu f'San Ġwan tal-Adultera. Din il-lezzju divina sejra titmexxa mill-Biblista Patri Marcello Ghirlando Franġiskan biex nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni tas-smigħ tal-kelma ta' Alla ejjew inkantaw flimkien mal-kor Tina il-Ħlewwa. L-isem tal-Missier u tal-Ibanu u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Ringrazzjawk Missier Qaddis tal-li ġbartna fl-imkien madwar il-kelma ta' Ibnek Ġesu. Bil-qawwa tal-kelma ħeġġeġ fina l-Ispiritu Qaddis. Dak l-istess Spiritu li jarrafna il-profondità tal-imħabba illi jinti għandek għalina f'ibnek Ġesu Sidna. Għatina dejjem mulej l-Ispiritu tiegħek. Ħajdawwalna, iqaddisna u jsaffina. Bl-istess Kristu Sidna. Amen.
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu tela lejn l-għolja taż-żebbuġ. Imma l-għada qabel is-sebt reġa' mar fit-tempju. Bil-poplu kollu ġie ħdeh u hu qgħad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qaduha fin-nofs u qalulu: Mgħallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi li tagħna Mosè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Inti imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq xiex jixluh. Imma Ġesu baxxa l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dawk baqgħu jistaqsuh, qam dritt u qalilhom: Min fostkom hu bla dnub jitfala hu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħuh jgħid dan, qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor, ibda mixjuh. Ġesu baqa' waħdu mal-mara, wieqaf fin-nofs. Qam dritt u qalilha: Dawk fejnhom, mara? Ħadd minnhom ma kondannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jien ma nikkondannak. Ġesu qalilha: Mur u millum il-qudiem tidniebx iżjed. Il-kelma tal-Mulej. Is it
ħafna snin ilu, believe it or not, kont naħdem ma' żgħażagħ jien, għamil diversi snin meta kont fil-kunvent tal-Ħamrun, u veru tallimt minnhom, kienet esperjenza ta' 7 snin li ma ninsija qatt fil-ħajja saċerdotali tiegħi. U niftakar li anki dak iż-żmien konna nixxerjaw il-Vanġelu. U ovvjament iż-żgħażagħ kienu joħorġu b'ċertu intuizzjonijiet sbieħ immens u xi kultant oriġinali ħafna. U matul din il-ġimgħa ftakart meta tajthom dan il-Vanġelu biex nixxerjaw bejnietna. U niftakar kien qabeż wieħed li kien sportiv ħafna. Kien iħobb imur il-ġim regolari. U għalli Fader Ġesu kien jagħmel il-press-ups. Tafu x'inhu huma l-press-ups, tu fejn taf li Ġesu kien jagħmel il-press-ups. Għax qalli l-Vanġelu li fi qumu joqgħod Ġesu, daqqa kokka, daqqa dritt bil-wifqa, għalli kien jaf jagħmel il-press-ups. Fuq nota aktar serja, kemm kien aħrax, kemm kienet ħarxa l-liġi ta' Mosè ma' min jiżbalja. L-ewwel ħsieb għal din il-lezzjon. Kemm kienet ħarxa l-liġi ta' Mosè għal min jiżbalja. Mhux biss fl-adulterju, almenu teoretikament. Imma dan il-Vanġelu u xekk ifakkarna illi għad-dnub tal-adulterju kien hemm il-kastik ta' tħaġġir. Kemm kienu fil-prattika jeżerċitaw dan huwa dubjuż ħafna għal diversi raġunijiet. L-ewwel nett għaliex id-dnub tal-adulterju u d-dnubiet sesswali tant huma komuni għalina l-bnedmin li Alla ħares jaqa' dak il-kastik għaliex kieku 4/5 mid-dinja tinqeret bitħaġġir. Veru jew mhux veru, ma nieħbewx barra subajna. U allura naħseb li anki l-poplu Ludi minkejja s-severità tal-liġi ta' Mosè li kienet hemmhekk naħseb aktar biex mhux tbeżza imma tipprova tixpruna lil bniedem biex jgħix fil-qdusija. U allura l-kastik kien ikun kbir, jidher li jkun kbir. Ekku. U allura kien hemm dawn il-liġijiet propju kastigi ħorox immens. Illi fil-fatt ħafna drabi nerġa' ngħid ma kinux jitwettqu. Għandna din il-ġrajja tant sabiħa. Il-ġrajja ta' Ġesu illi fil-għodu kmieni fit-tempju jgħallem in-nies u ħabta u sabta il-kittieba u l-Farizej iġibulu mara illi skont ir-rakkont tal-Vanġelu inqabdet fil-fatt tal-adulterju. Il-films li rajna fuq Ġesu ħafna drabi forsi jgħinuna nimmaġinaw din ix-xena filli Ġesu qed jgħallem kważi kważi fil-kwiet imdawwar mill-folla tan-nies tisma' b'attenzjoni l-kelma tiegħu filli din ix-xena ta' umiljazzjoni pubblika fil-veru sens tal-kelma ta' din il-povra mara illi nqabdet fil-fatt tal-adulterju kif jgħid il-Vanġelu u tkaxkret quddiem Ġesu biex permezz tagħha jixlu lil Ġesu. Immaġinaw il-kaos, immaġinaw l-istorbju, jien immaġina li dan kollu sar fil-bitħa il-kbira tat-tempju, fil-bitħa tal-ġentili fejn kien jidħol kulħadd. Allura ix-xena hija aktar drammatika għaliex nimmaġinaw illi ssaħ quddiem mhux għexieren imma quddiem mijiet ta' nies illi kmieni filgħodu kienu jmorru jitolbu fit-tempju u fil-każ tal-Vanġelu anki jisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Il-kittieba u l-Fariżej jinqbdew din il-mara u jisfidaw lil Ġesu kif smajna, Mgħallem. Din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int
imma xi tgħid dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq ix jixluh. Jippreżentawlu il-liġi ta' Mosè li kienet ċara, anki jekk kif edna probabbilment ma kienx tiġi fil-fatt ipprattikata. Mara li tinqabad fil-fatt fl-adulterju għandha tiġi mħaġġra. Int x'taħseb? Ovvjament din kienet lixka. Il-Vanġelu stess huwa ċarismu, din kienet lixka biex jaqbdu lil Ġesu f'xi kelma. Li kieku Ġesu kien jgħid naħfrula, allura kienu jgħidulu mela inti l-liġi ta' Mosè ma żżommx magħha, inti mettinniex illi lanqas tikka waħda ma tgħaddi mill-liġi sakemm jgħaddu s-smawiet u l-art. U li kieku Ġesu qal inħaġruha ila li x'dimbet u dimbet pubblikament, allura setgħu jgħidulu żewġ affarijiet, jew fejn il-ħnina talla li inti tipritka. Jew inkella kien ikollu clash mal-awtoritajiet Rumani illi bħalma nafu f'dak iż-żmien kienu neħħew is-seta lil Lut illi jagħtu il-pina kapitali, inkluż it-ħaġġir. Tantu hekk jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla naqraw il-Vanġelu, il-Passjoni ta' San Luqa u x'hekk. U niftakru li Ġesu biex jiġi kkundannat kien meħtieġ li jittieħed quddiem il-Gvernatur Ruman li hu biss kellu s-seta joħroġ sentenza ta' mewt, sentenza ta' pina kapitali. Interessanti l-atteġġament ta' Ġesu, hawn huma l-presaps ta' Ġesu. Ġesu ma jwiġibx. Ġesu jinżel kokka u jibda jikteb fit-trab. Astafu kemm inkitbu kotba u artikli biex jippruvaw jifhmu x'kiteb Ġesu fit-trab. Diffiċli tgħid x'kiteb Ġesu li għandna żgur illi nsiru nafu li Ġesu kien jaf jikteb. Dik hija żgura il għaliex niżel u kiteb fit-trab. X'kiteb ma nafux, hemm min jipproponi li beda jikteb id-dnubiet tal-poplu tiegħu. Beda jagħmel lista ta' dnubiet tal-bnedmin. Hemm min jgħid ġala darba għandna l-adulterju li Ġesu beda jikteb id-dnubiet kollha b'konnotazzjoni sesswali. Ma nistgħux ngħidu, ovvjament. Però jien dejjem nitfa' proposta. Ngħid Ġesu seta' jikteb dik it-talba li kulludi jgħid almenu darba darbtejn tlieta kuljum. Xema Iżrael, Adonai Elohenu, ismaw Iżrael, il-mulej u Alla, il-mulej u wieħed, mela għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha. Il għaliex kull ma kien jagħmel Ġesu kien propju li jindirizza l-bnedmin f'kwalunkwe ċirkustanza tal-Vanġelu lejn l-imħabba, lejn Alla u lejn il-bnedmin. Allura jien xi kultant nimmaġina illi jekk kiteb xi ħaġa bis-serjetà Ġesu, żgur kiteb il-kredu tal-poplu tiegħu, il-kredu ta' Iżrael. Isma' o Iżrael. ċert illi baqgħu jippressawh. Tant illi Ġesu jisfida lilhom. Il-ballun jitfgħu fix-xibka tagħhom. Meta bil-wifqa u b'awtorità ngħidilhom min minkom u bla dnub jitfala u l-ewwel ġebla. Huwa mument trement illi skiet probabbilment minkejja l-ħafna nies, il-mijiet ta' nies, kont stajt taqtaw b'sikkina. Ila li x'dik il-kelma l-ewwel qabel kollox qisu bħal donnu Ġesu kixef l-ipokrisija ta' min ġieb dik il-povra mara. Mara li nqabdet fil-fatt
fl-adulterju, xi ħadd mar jitrombja, xi moħħ maħmowx. Mar jitrombja, ma kienx hemm pornografija dak iż-żmien, tmur titrombja trid biex tara xi ħaġa sesswali, mhux hekk? Ġifieri diġà hemm dnub fil-fatt illi din il-mara inqabdet fil-fatt tal-adulterju. It-tieni net, aktar minn din il-ħaġa, is-serjetà tad-dnub illi kienu qed iwettqu ma' dik il-povra mara. Illi jiena naħseb illi kienu qed jinqdew biha aktar milli seta' nqeda biha ir-raġel li marret miegħu. Għaliex kif diġà rajna joħorġuha pubblikament kif kienet biex permezz tagħha jixlu lil Ġesu u jaqbduh f'xi kelma. Min minkom u bla dnub jixħetu l-ewwel ġebla. Il-Vanġelu huwa lapidarju huwa verament ċarismu u jgħid testwalment qabdu u telqu. Wieħed wara l-ieħor ibda mixjuh. Fidli dak it-trambustof, fidli dak l-istorbju kbir, fid-skiet perfett. U kważi kważi skiet ta' mistija. Skiet li permezz li fih daw jitilqu wieħed wara l-ieħor, inkiss, ibda mixjuh. Għaliex ibda mixjuh? Għal żewġ raġunijiet. L-ewwel net għaliex aktar ma nikbru u nħarsu lura, aktar nindunaw insomma bl-iżbalji tagħna, mhux hekk? Mhux hekk jiġrilna meta nixjieħu nibdew id-dnubiet ta' żożija kollha jibdew tilgħin fil-wiċċ, u nibdew inqerruhom u nerġgħu nqerruhom u nerġgħu nqerruhom. Ibda mixjuh għaliex aktar ma nikbru u aktar insiru konxi għax nistgħu nħarsu lejn il-passat ta' ħajjitna, tad-dnubiet tagħna, tal-iżbalji tagħna, tal-intenzjonijiet tajba li kellna ma li forsi ħafna drabi ma wasalniex għalihom. Xi ħadd staqsini dil-ġimgħa dejjem fuq dan il-Vanġelu, imma dawn ma setgħux ikunu ix-xjuħ tal-poplu, ġifieri l-anzjani mhux mill-età, imma l-leaders tas-soċjetà. Ma niskantax li kienu anki huma. Ikbar int, ikbar hemmhekk, jgħid il-Malti, u ikbar mint jekk ma toqgħodx attent, ħafna ikbar ikun id-dnub u l-iżbal tiegħek. Allura jista' jkun ukoll li huwa ċert però mill-Vanġelu li quddiem dik il-kelma ta' Ġesu illi jgħidha b'awtorità minnu bla dnub jitfgħu l-ewwel ġebla, kulħadd telaq inkiss. U mhux biss minn ġab il-mara, imma kulħadd. Għaliex minnu bla dnub. Ix-xena tal-aħħar hija tremenda wkoll. Għandna Ġesu u dil-povra mara. Tafu xejn Sant Wistin għandu dak il-kumment sabiħ jiltaqgħu il-miżerja u l-miżerikordja, il-miżerja u l-ħniena tal-Alla. Jien xi kultant imdawwal mill-Vanġeli nimmaġina din il-mara tħares f'għajnejn Ġesu. U nimmaġina wkoll il-Ġesu f'dak il-mument iħares f'għajnejn dik il-mara. Nimmaġina li l-mara setet tgħid fl-aħħar raġel li m'għandux biss interess biex jinqeda bija. Ħadd ma kkundannak, le Sinjur, lanqas jien ma nikkundannak, mur u tidnibx iżjed. U din hija interessanti ħafna għaliex
turina l-ħnina tremenda ta' Alla l-missier li tidher Ġesu, il-miżerikordja. Ġesu huwa l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-ħnina ta' Alla l-missier għalina. Imma mhijiex ħnina li ċip. Ġesu ma qallix mur, tinkwetax, kompli għamel dak li qed tagħmel, go ahead. Ma qallix hekk. Il-ħnina hija salvifika, hija ħnina li salva. Tant li jgħidilha mur, lanqas jien ma nikkundannak, ħnina tremenda, imma li salva u tidnibx aktar. Xi kultant ngħid taraw Ġesu x'fiduċja għandu f'dik il-mara u x'fiduċja għandu fina kull darba li nirċievu il-maħfra ta' dnubiet speċjalment fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u forsi nisimgħu dik il-kelma mur u tidnibx aktar. Ġesu jemmen fil-kapaċità tal-bniedem li blajnuna Alla jista' jiġġieled kontra d-dnub. Ġesu jemmen illi bil-qawwa tal-Ispiritu Santu frott is-salib, il-mewt u l-qawmin tiegħu, il-bniedem għandu l-armi biex jiġġieled kontra l-ħażen fih u kontra l-ħażen madwaru. Erġgħu ftit lura l-precepts ta' Ġesu. Ġesu għal darba darbtejn jitbaxxa. U naħseb li l-Evanġelista jgħidha anki b'sens aktar profond milli biss biex jiddeskrivi il-pożizzjoni fiżika ta' Ġesu. Biex Ġesu seta' jaħfer dik il-mara, biex Ġesu seta' jaħfer lilna anki fil-preżent, Ġesu kellu jitbaxxa. Kważi nistgħu noħolqu pont ma dak l-innu sabiħ ta' San Pawl fl-ittra lill-Filippin tneżza minn kollox bil-leħan natura tal-sir sar jiġbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħal bniedem ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. U dak li żvotament ta' Ġesu, dak Ġesu li jsir il-sir, li jitbaxxa. U jitbaxxa anki sal-mewt tas-salib biex seta kellu s-seta, l-awtorità biex fil-verità jaħfer dik il-mara, jaħfer lilna, jgħidilha lanqas jien ma nikkundannak, mur u tidnibx iżjed, u lilna jgħidilna permezz tal-Knisja nubietek maħfura. Aħna l-kol miżerja. Imma l-grazzja t'Alla f'dawn il-jiem li ġejjin sejrin niltaqgħu mal-miżerikordja t'Alla, Kristu, li ser jixxejjen sal-mewt tas-salib biex imbagħad bil-qawmien minn bejn l-imwiet jagħtina l-ħajja ġdida bħala awlied adottivi ta' Alla. Jalla nilqgħu din il-grazzja fil-ġranet sbieħ li ġejjin.
dak li trid inti obsna ta' kuljum tina llum id-dnubi tagħna rinna id-dnubi tagħna għalema kol naħtru ħati għalina l-ebda tiġri min kull deni il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr mill-Alla. Tnessajt mill-ġliel u l-maesta, baxxejt rasek umilità, min dak stess soffrit li latu tant ħabbejthom. Fuqek stess lubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, iva saltanint, merfuq fuq l-art u s-sema. Min qalbi rrid inimek komulej, minħabtek inti rbaħt li ofeddej. Għal-dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek biss, ħajtek tajt biex li ħlis. Leħnin oli lejk, Ġesu irrid inqimek. U b'dak l-innu wasalna fit-tmiem xandira oħra diretta mis-santwarju ta' Pinu fejn wassalnilkom il-lezzjo divina għal dan il-ħames ħadd tar-Randan imqaddes imwassla lilkom minn Patri Marcello Ghirlando Franġiskan. Il-lezzju divina li jmiss hija bħallum ġimgħa inkunu f'ħatt il-palm fil-bidu tal-ġimgħa mqazza l-aktar ġimgħa għażiża għalina l-insara li fija niċċelebraw il-misteru tal-passjoni il-mewt il-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Inħeġġukom biex tkunu magħna għal dik il-lezzju divina u intant infakrukom illi issa nkunu qed inxandru wkoll il-quddiesa tat-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata nhar il-ġimgħa illi ġejja fis-6:30 ta' filgħaxija mill-Pjazza Indipendenza l-Belt Viktorja immexxija dejjem mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa id-dieħla nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla it-tajba.